Kevin Mikallef ta' 42 sena mill-Gargur qed jinżamm arrestat fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli wara li wieġeb mhux ħati li t-tnejn filgħodu qatel lil-ommu u lil situ fil-Gargur. Mikallef ġie mixli li qatel lil-ommu Antonja ta' 71 sena u lil situ Marija ta' 74 sena b'daqqiet ta' sikkina fil-kamra tal-ħasil tad-dar tagħhom fi triq Fidel Zarb. Libes il-bissajfi u sandli l-akkużat ma derx siktu iżda wieġeb għal mistoqsijiet kollha li sarulu mill-Maġistrat Josep De Micoli. Fil-qorti l-Ispettur Kertzara mill-iskwadra tal-omiċidi xed li tnejn li għadda il-pulizija waslit ilha telefonata mingħand Kevin Mikallef stess fejn qalilhom li kien għadu kif qatel lil-ommu lil situ u li kienu li ċempel għall-ambulanza. Qal li malli l-pulizija waslu fuq il-post kien Mikallef stess li fetħilhom il-bib u urihom dak li kien għamel. Huwa ġie arrestat u ttieħed l-Isptar Monte Carmeli fejn ġie irrilaxxat mill-arrest u nżamm bħala pazjent sakemm ġie interrogat. Fil-qorti intqal li waqt l-interrogazzjoni mill-Ispetturi Kertzara u Eltin Taljana mid-distrett ta' Birkirkara, l-akkużat ikkonferma li kien qed jissuspetta li situ u ommu kienu qed jitfawlu sustanza fil-kafè. Huwa qal li din is-sustanza kienet qed tajjieħ. Ħassu wkoll li meta kien jipprova joħroġ mat-tfajla, ommu kienet qed iżomm possess fuqu. Waqt l-interrogazzjoni l-imputat qal ukoll li wasal biex qatilhom għax dakinhar tal-qtil sema lil situ li kienet għamlitlu l-kafè tgħid lill-ommu tgħid induna. Kif dan il-ħin li ġabbar sikkina mill-kċina u mar fil-kamra tal-ħasil u wettaq id-delitt. Il-prosekuzzjoni ippreżentat ċertifikat tal-psikjatra li jirrakkomanda li l-akkużat jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli. Qalet li kien psikjatra li ddeċida li l-akkużat seta' jiġi interrogat. Fil-fatt l-Ispettur Taljana qal li kien hemm psikjatra maħtura apposta biex jiddetermina l-kundizzjoni tal-akkużat u jekk hux b'saħħtu biżżejjed biex jgħaddi minn proċeduri kriminali. Waqt il-kontro eżami l-avukat Marta Mifsud talbet li jinħatar espert psikjatriku ieħor sabiex ikun jista' janalizza s-sitwazzjoni preżenti tal-akkużat. Dan fil-waqt li d-diviża rriservat id-dritt f'isem l-akkużat li tikkontesta il-validità tal-istqarrija li huwa ta' lill-pulizija.